Importanti li min kellu sintomi tal-virus u għaddilu xorta imur jagħmel swab. Dan spjegah b'mod ċar ħafna l-Virologu Barbara f'kummenti li għadda fuq net television. Għaliex jekk inti kien dan l-infezzjoni b'dan il-virus u inti ħassejtek aħjar, jista' jkun inti wieħed mill-maġġoranza tan-nies illi l-virus ħakmek b'mod kliniku ħafif ħafna. Allura xorta ta' min tagħmel is-swab biex inti jekk qiegħed fil-komunità ma tinfettax il-ħadd ieħor. Barbara fakkar li f'pajjiżna qed jirnexxilna nikkontrollaw il-firxa tal-virus. Enfasizza wkoll fuq l-importanza li ma nabbandunawx lil min għandu l-virus, iżda għandna ntuhom is-sapport kollu possibbli. Dawn in-nies għandna nadruhom, għandna inċemplulhom. U spjega li Malta għadha ma waslitx fil-quċċata tal-kurva ta' din il-marda. Mela kieku naraw il-grafika, naraw illi Malta irnexxielna inbaxxu l-kurvatura. Ma jfissirx li wasalna fil-quċċata, għaliex kieku wasalna fil-quċċata jew għaddejnija, il-reproduction value dak l-RO li ngħidulu irid jibda nieżel iktar minn 1. Il-Virologu spjega li biex inkunu lħaqna l-quċċata it-trasmissjoni trid tkun ta' anqas minn persuna waħda għal persuna oħra. U wissa mill-periklu li l-mewġa terġa' tikber jekk aħna nirrilaxxaw kmieni wisq. Jekk dak li jkun, diġà issu dak li jkun qed jibda jħossa jgħid ma lissa għadda kollox u jibda jerħi u n-nies ma jżommux dik id-distanza ta' metru, ma jaħslux idejhom, ma joqgħodux daqshekk attenti biex ma jmissux wiċċhom. Forsi nibdew naraw li nirrilaxxaw ċerti mill-tip ta' lockdowns li qed jagħmlu u mbagħad nistgħu nibdew narġgħu naraw il-każijiet jarġgħu jibdew tilgħin. Dan jista' jwassal biex pajjiżna jkollu t-tieni mewġa tal-COVID-19 għaliex il-virus jibqa' jipprova jinfetta l-persuni. Għalhekk il-miżuri ta' prekawzjoni bħaż-żamma ta' distanza soċjali, il-ħasil tal-idejn u aktar ma rridu ninsewhom qatt.